Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isba. U nawguralkom ukoll l-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Il-lejla edizzjoni oħra speċjali ta' Prime Time biex niċċelebraw il-festi. Għandi l-unur ngħid li ser nospita lil Jane u Albert Marshall. Żewġ ismijiet, żewġ personaġġi li b'mod personali għandi ammirazzjoni kbira lihom. Jane u Albert għamlu snin jgħixu l-Awstralja, fil-fatt għandhom it-tfal u anke nepotijiet jgħixu hemmhekk. Il-lejla nixtieq nisma' d-dettalji kif kienu jiċċelebraw il-miliet meta kienu jgħixu l-Awstralja, pratikament ikun is-sajf. Għada Albert għandu l-birthday. Tgħid il-lejla ħajdilna kemm ħajala żmien. Niltaqgħu ma' Albert u Jane minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Is-sena tat-tajba u nilqakom għall-edizzjoni oħra speċjali ta' Prime Time. Qegħdin ngħixu l-aħħar ftit ġranet tas-sena 2022. Jumejn tliet oħra tibda s-sena l-ġdida. Il-lejla ser nospita The Marshalls. Miegħi il-lejla Jane Marshall u Albert Marshall. Sena tat-tajba. Sena tat-tajba. Kif intom? Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Għalibda billi ngħidlek happy birthday għax għandna l-birthday. Grazzi. Il-festi tajba. Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Ġejn tistgħu takkomodaw ruħkom. Jiena ħammur f'posti. Allora huwa. naħseb Kulħadd żgur qed jieħu gost li qed jarakom Jane u Albert. Albert. Kemm ħanarqu? Int kemm se ddur minn hemm mala. Int se toqgħod. Hawnhekk ħanoqgħod jien. Kemm ħataqla għada Albert? Issa bżonn. Jekk tixtieq tgħidli? Jiena meta ngħidilhom kemm se nagħlaq, dejjem jgħiduli ma mhux qed nemnek għax naqtak 10 snin iżgħar. Jiena se nagħlaq 75. Ta' veru. 75 Alla jbierek. Albert, meta kont iżgħar u kont timmaġina kif ħadd tkun ta' 75 sena. Kont immaġina kif inti. Dejjem kont nimmaġinani għax jiena meta kelli x-xahar kont dilettanti hu. Li meta nagħlaq 100 sena xorta se jibqa' li hemm dax-xahar. Allura kont nimmaġinani mhux kif jien issa ma b'xahar iktar, almenu xahar itwal. Però Jane, kieku kellna nitkellmu fuq l-ispirtu tagħkom hekk, l-ispirtu ġovanili, x'taħseb li hu s-sigriet jew x'taħseb li kienet ir-rutina li waslitkom għal spirtu daqshekk ġovanili? Jiena naħseb l-ewwel nett Albert qatt għandu it-tifel ġo fih. Ġifieri dak dejjem. Jikber kemm jikber u jixjieħ kemm jixjieħ, dejjem jibqa' dak l-ispirtu ġovanili tat-tifel imqareb. Peter Pan syndrome ngħidula. Peter Pan syndrome. Eżatt. Imma il-fatt li Albert, iktar Albert naħseb issa milli jien li dejjem għamilniha u ħdimna ma' żgħażagħ, dak iżomna żgħażagħ. Albert, ħanieħdok naqra lura fi żmien meta kontu tgħixu l-Awstralja. Kemm domtu tgħixu hemmhekk? Le, 15-il sena. 15. Jane, kif tiddeskrivi dawk il-15-il sena l-Awstralja? Lanqas naf kif għaddew bħal ħolma. Għadni narana se nitilqu minn Malta. Kienet kesħa tremenda meta tlaqna minn Malta wasalna hemmhekk. Kienet 40 it-temperatura 40 degrees centigrade. U 15-il sena għaddew bħal ħolma. Rabbejna tfal hemmhekk, għamlu l-iskola hemmhekk, konna ġejjin lura wara 10 snin, imma ma kienx ikun fair fuq it-tfal, fuq Mark u fuq Kristina wara 10 snin. U ddeċidejna li neqgħu ftit ieħor. Għamilna 5 snin oħra, u wara 15-il sena ġejna lura jien u Albert imma t-tfal rridu jibqgħu hemm. Insomma, tajnihom l-għażla. Ma kellhomx għażla meta badnihom magħna u morna Melbourne bihom, imma
meta mbagħad ta' ċerta età, inti titattihom id-dritta jażlu huma fejn jridu jgħixu. U mażlu għodhom. Albert, wasalli għal-widnejja li meta kontu l-Awstralja, jum il-miliet, kont toħroġ fit-traqat li besta Father Christmas. Veru? Kien hemm ġar tagħna u peress li dejjem kelli d-daqna jien, allura tnebbaħ li għedni Santa Claus. U kien kellu trak u jien kien għedni fuq il-kaxxa minn saqaf u nduru l-akwati ta' fej konna noqogħdu. Ġifieri mhux bil-reindeer. Le. Bil-jut. U bil-shorts. Bil-jut u Father bil-shorts. Christmas modern, ok. U dawn il-ħampina. U jiena għaddej fis-seba ta' filgħodu naqjem il-kulħadd. Jane, jum il-miliet l-Awstralja, kif kont ċelebrawha? Jiena u l-ewwel li wasanna, ma stajtx naċċetta l-fatt li l-Christmas fis-sħana. U dak iż-żmien kienet tagħmel sħana għalkemm ikun hemm 4 staġuni ġifieri l-Awstralja fis-sajf. Imma il-fatt li konna naraw pereżempju Christmas cards, ibatunna Christmas cards bis-snow. U aħna qegħdin fis-sħana, biċ-ċingi, qed nomu, biżna fis-swimming pool. Qed tospita lin-nies tagħmel party sħana, titqabbad lejsiż. Pero Christmas Day xorta waħda tistiden in-nies id-darek kienet U ir-rotina. jiġu minn kmieni, Jiġu minn kmieni Minħabba d-distanzi. Minħabba d-distanzi. U għed jasal kmieni għal-parties u għal-liker u xnafin. U l-menju tal-ikel, Albert, xorta waħda tradizjonali, dundjan u għak jew differenti. Konna namlu dundjan, imma kulħadd hemm dik il-famuża bring a plate. Allura, kulħadd ġifieri aċċettata, I'm going to bring a plate. U bring a plate. Ovvjament min jospita ikollu. Min jospita, jiena per eżempju dejjem nospita jien. Allura kont nagħmel id-dundjan ħafna affarijiet oħra il-main dishes. Imma mbagħad kulħadd iġib xi ħaġa speċjali wkoll. Ġifieri naturalment jekk permettili għax importanti li ngħidu għall-Awstralja di, li l-Awstralja huwa pajjiż tal-outdoors. Mela allura ħafna parties tal-miliet isiru madwar il-barbecues. Namlu l-barbecue and you throw a shrimp on the barbie. So that's A shrimp on the barbie. A shrimp on the barbie. Allura dikka parti mill-menu tal-miliet. Pero isma' Malta u l-Awstralja jum il-miliet dejjem ħafna nies id-dar intom. Ejwa. Jiena kont inħabbrek għax kont naħdem sal-aħħar minuta. U kont inħabbrek biex immur niġri d-dar u nibda nsajjar. Għaliex kien ikolli ħafna x'namel, imma sabiħ wis li tkun ma' ħafna nies mal-familja. Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Albert, sfortunatament żmien il-miliet 1987 jieqpam nizzel fl-istorja għal raġunijiet xejn sbieħ pratikament massakru li kien sar fit-triq fejn letteralment kont taħdement, fil-bini fejn kont taħdement le Albert. Etnejn li aħna. X'kien ġara eżatt? Ma nitrux dettali għax koroħ. Bażikament kien hemm student mill-Università ta' Melbourne qed jistudja l-liġi. Dana bħall-Awstraljani kollha tista' tgħid, u kien sportiv ħafna, kellu problemi farħubu u kien jilgħab it-tennis. Jew rħabtu. U dana kellu ħabib jaħdem isfel mat-Telecom fil-bini ta' Queen Street fejn qed tiskrivi intu konna naħdmu aħna. U minħabba li l-lob tat-tennis kien qed jittilfu regolarment mal-ħabib tiegħu, dan għax kien hemm mart mentali deċida li jiġi jotlu. U ġie bħaversa kellu submachine gun u minħabba nuqqas ta' sikurtà fil-bini irnexxielu jidħol fejn kien jaħdem siebu isfel net. U fis-solar fejn kien hemm inti tela wkoll? Dak fil-5 solar iktar tard. Imma l-ewwel li beda joqtol dan l-miġnun isfel. U kombinazzjoni inserta li ħabibu li kien il-mira tal-rabja tiegħu kien bil-lif. Laqqas kien hemm, ġifieri letteralment massakru għal xejn. Allura feta kien narfu fuq il-kollegi tiegħu. U mbagħad tela l-5 solar u mbagħad l-10 solar. U l-5 solar u l-10 solar għatel ħafna nies. U fil-5 solar kien hemm inti? Iva, taħt U ġejn, fl-ma solar kont inti? Jiena kont naħdem fuq l-istess solar
ta' Albert, konna naħdmu fl-imkien. Imma nserta li dikinhar fej qatt ma kien jaqbadni u ġeħ ta' ras, dikinhar qabadni u ġeħ ta' ras qawwi li tajt għaw x'inhu jiġri. Ġifieri qabel ma bdiet tiġri dil-biċċa xogħol sewwa fil-għodu, bdejt inħossni ma niflax, kelli u ġeħ ta' ras qawwi u tlabt lill-boss biex immur id-dar. Għatlux ma nistax naħdem. U tlaqt. U jiena dejjem kien ikolli rounds li immur fid-dipartimenti kollha, ġifieri il-lift kont nużaħ ħafna. Imma dikinhar il-bambin rrit li tlaqt kmieni minn fuq ix-xogħol. U ma tkunx hemm stajt iltqajt mal-aggressur li Eżatt, ġifieri kieku bqajt hemmhekk jiena żgur kont ikun waħda mill-vittmi. Ara kif kont id-dar u smajt l-aħbar, kif bqajt. L-aħbar smajta b'kombinazzjoni. Għax tant kelli uġeħ ta' ras qawwi li meta mort id-dar, ħallejt nota l-tfal biex meta jiġu mill-iskola. Għax imbagħad kien insejsir il-ħin biex jiġu lura mill-iskola biex ma jqajmunix. Għattilhom għatlu l-Mark, għatlu please don't wake me up, I've got a terrible headache, don't wake me up. Da ġew mill-iskola, jiena kont riqda, sadattant ċempel il-telefon u kien Albert. U qabad il-telefon Mark. U Albert għallu Mark, għallu get mom on the phone. Għallu dad, għallu mom is sleeping, she left a note, not to wake her up. Għallu Albert le, mur għajji marrit nkellim għal mami. Iġveri literalment kien għadda kollox, Albert. Le, kien għadu għaddej. Kien għadu għaddej, fil-fat. Li ġara kien da, ti permetti li għara, li ġara kien li meta dan għatel diversi nies, ħadu l-alarma. Ħadu l-alarma l-istaff ta' fuq il-flasha solar. U dan, f'daqqa għada, id-deċida li għabes. U għabes mill-10 solar. ċaħġa li jena najda ftidin imma għetnuħu għos nirrakonta, kont isfer fil-5 solar fejn naħdem, imma kont fejn it-tiqata barra nħares, skunċertat, għax kon għadna ħirġin minn dit-trauma. Minn situazzjoni bħal U rana nara ħdiesel il-da. Nara isa kobba, isa xkora, patata nizla minn qoddimi. U dana kommetta suicidju, għax għabes. Imbagħad malli l-pulizija realizzaw li l-affari kienet safe wara sigħat. Laqgħu il-kulħadd u għalulna peress li hemm ħafna ambulanzi ħirġin bl-stretchers. Serħu ras il-familja tagħhom, għajdulhom li intom all right, ħalli dawn jarawkom jisimgħukom. Ma jaħdu jaħsbu li hemm xi ħadd ieħor. Allora jien ċempilt il-ġejn. U għalhekk għattilhom it-tfal ħajmuha għax nixtaq ngħidilha x'ġara qabel ma tixal it-television. Ma tirrealizza waħda. Ħandawru naqra żejra s-suġġett. Ġejn għandi ritratt. Ħanurjulek għarek ħatħares lejn dak l-iskrin. Ħatirrealizza mal-ewwel daqqatajn min dik. Kemm kont innoċenti ħasra, isni Maria Goretti dik jien. Ġejn, għamilna appell l-bieraħ fuq il-social safe, fil-fatt tal-laj dak il-ritratt, u għettilom minn taħsbu li il-missidna tiegħi għadaw. Kien hemm minn qataw smajna ħafna kummenti differenti. Ħabbarru għal-waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura, ħan nitkellmu fuq it-tfulija tiegħek. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast.
Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Saving never looked this good. Esprit. Level 1 at the point. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Albert u Jane Marshall. Jekk ingħaqadtu magħna issa tajb li ngħidulkom li Albert għada ħajċċelebra l-birthday u ħajalaq 45 Albert għada. Jew 46 kemm qed 75 u għedna. Mela 75. Ma nbidlux mill-ewwel law. Jane, qabel tlaqna r-riklami jurejtek ritratt ta' meta kont tfal. Ħaniħdok naqalura fi żmien. U jekk ngħidlek il-miliet ta' tfulitek. Ek, x'memorji ġejlek? Il-Marelli kemm kien miliet sabiħ, miliet vera sempliċi f'dar żgħira ta' Sliema, imma kienet mimlija mħabba d-dar. Id-dadi kien pulizija, l-mami dejjem id-dar, dejjem issajjar il-kċina mimlija fwar, il-kamra tal-ikel mimlija fwar. Allura, id-dadi kien idum, ma jiġi mix-xogħol, kien ikollu shifts, imma kienet sabiħa wis u jiena niftakar semmejtlek il-fwar. Il-ħġieġ tal-bib tal-kamra tal-ikel kien jintela bil-fwar u jien Lena tiegħi fi żmien il-miliet impinġi b'subajja il-ħoli, il-Father Christmas, l-istilel u kienet xi ħaġa sabiħa u r-riħa tfuħ tal-ikel tal-mami u maqudin fl-imkien. Ġejjed insemmu l-ikel u Albert, ma nistgħux ma nsemmux ir-rutina li kelkom għad-Dundjan meta kontu tgħixu l-Mosta. Fej kien jinħema dal-imbirek Dundjan, Albert? Inti tagħmlu sew il-homework Marelli, jiena kelli forn tajjeb fil-kċina imma d-Dundjan li kien jirregalalna xi ħadd ħabib tagħna nsellmulu minn hawnhekk u jaf minnu, kien ikun Dundjan kbir mhux ħażin u ma kienx jiffitja u konna noħdu ħan tal-forn. Imma min jaffitja. U kien ikun tqil ħafna. U kien jiġiet jebs intendi, allura jiena kont nippreparah fil-għodu kmieni, bil-larinċ, b'kollox l-stuffing u da. Imma ma kontx nista' nieħdu jien, allura kien jieħdu għand tal-forn Albert. Albert, ġifieri inti xogħolok id-Dundjan mhux li tiklu biss kont. Le, Għandna kont waslu għand il-forn. Imma meta jsir mhux hu kien iġibu, għax imbagħad kien ikun kollu gravy li joħroġ minnu jaħraq. Allura jekk kien serta ġifieri ikun hemm Mark it-tifel u l-ħabib tiegħu Mark ukoll li llum il-ġurnata m'għadux magħna. Imma l-ors tagħhom daw kienu imorru għand tal-forn biex iġibu d-Dundjan, imma magħhom kienu jieħdu qampina. U
wieħed iġor id-dundjanu li ieħor idoq il-qampina, ġifieri minn triq il-kbira sal-isqaq. Sa-sqaq Dommi Kilxerri doq il-qampina. Tisma'hom ġejjin. U darba minnhom tandew jitqu li kif waslu qudiem il-bib tagħna kien hemm daħla tandew jitqu li waqgħu nofs il-grejvi. Imma kien ikun atmosfera bellezza. Fir-realtà dak huwa l-atmosfera sabaħa tal-miliet dak huwa ġver li tqattaħin mal-iktar nies eżies għalik u apparti minn hekk tagħmel l-affarijiet vera sempliċi. Kienu jibdew inaqru li minn qabel. Dawk huma l-affarijiet li vera jfissru l-miliet. Albert u Jane fadlilna l-aħħar 30 sekonda. Nixtieq li jibda Albert u tkompli Jane l-awguri tagħkom għat-telespettaturi ta' għandna s-sena l-ġdida. Għaddejjin minn żmien kif tafu fejn għandna gwerer lem u law, għal-grazzja tal-la Malta għadna għadnejxu s-slim u l-paċi, allura jekk alla jrid kollox jibqa' kif inhu, u nawgura lin-nies li l-wan bħalma jiena u Jane inħobbu dan l-istazzjon jalla tħobbu intom ukoll u tgħattu miliet u sena tajba ħinja l-abranzetta ma l-istazzjon favorit tagħkom. Fidejk Jane l-awguri għat-telespettaturi? Mela jiena wara is-snin pjuttost diffiċli li għaddejna minnhom dal-aħħar snin li kienu diffiċli għal kulħadd mad-dinja kollha, nixtieq lit-telespettaturi tagħna kullimkien l-isbaħ sena mimlija ris għena imma fuq kollox b'ħafna saħħa u saħħa dejjem. Għax dik l-aqwa ħaġa. Jane u Albert, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu hawnhekk illejla. Fil-fatt għalikom grazzi għal Golden Drop għandna żejt ta' żebbuġa li jekk tikkombinawh mal-ingredjenti favoriti tagħkom żgur se jirnexxilkom toħorġu dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalikom għandna xemma magħmula bl-idej li kull darba li tixellwa żgur li sejrin tiftakru fina x'ser timlilkom id-dar mimlija raħat fuq. Ħadd titilqu minn hawnhekk ukoll b'ħafna tomit tajbin grazzi għal yogiti għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali biex talaq il-ġurnata f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ minn naqra te tajba. Kif ukoll grazzi għal Benessere Spa, intom mistiedna Benessere Spa biex tmorru hemmhekk tirrilassaw ftit trattamenti sabiex toħorġu minn hemmhekk b'aktar enerġija kif ukoll iktar grinta milli għandkom għall-ħajja. Grazzi ħafna. U jien nispera dejjem hekk ngħid li nilħaq l-età li għandkom intkom il-bambini tin il-grazzja li koll l-età tagħkom u nkun għadni bl-ispirtu u bl-enerġija tagħkom. Grazzi Albert. Minuta nof sekonda biex nirringrazzja lill-kru li għandna jaħdmu qudiemna u l-reġija, grazzi. Grazzi ħafna, qed jirringrazzjawkom lura x'fil-fatt qegħdin jgħiduli. Grazzi ħafna u l-Happy Birthday Albert u s-sena 2023 mimlija ris u għena. Tanti lilkom u l-familja. Grazzi ħafna. Lilkom il-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi lejla ħan niltaqgħu għada għall-edizzjoni oħra speċjali ta' Prime Time. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u qabel ma nħallikom infakkarkom malajr li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi ħassibu kompetizzjoni llum abbinata ma' Benessere Spa. Tridu tirrispondu domanda sempliċi ħafna li jekk ħadd tirrispondu tajjeb ħajrnexxilkom tmorru Benessere Spa biex tirrilassaw. Ħatmorru hemmhekk bit-trattamenti għalikom ħajjeħdu ħsiebkom ħafna ġifieri pratikament irrispondu tajjeb ħalli tkunu intom ir-rebbieħa. Nawguralkom il-lejli tajjeb, grazzi tal-li kontu miegħi u niltaqgħu għada saħħa